Mela jinisim Niluk, illi naħdem ma' Zanzi Homes daw l-axħar t-lessin un-nofs. Qabel Zanzi kont naħdem ma' mil-sena un-nofs ma' Quicklets. Pero qabel real estate in generali, kont naħdem sales representative ġo Hwinet tal-ħwejjeġ u electronics. Iktar ħaġa li toġobni dwar il-proprjetà, il-proprjetà n-nifisa, u dik li ħaġa li tiltaq ma' niż-ġodda, ġo lokalitali differenti, niż-ġodda. Dok l-affarijiet. L-iktar ħaġa li noħobja ċen naħdem ma' Zanzi Homes bħala kumpanija hija l-kultura, hija kultura vera ħafna friendly, hemm nies waħda mir-raġunijiet li jiena naqt ma' Zanzi Homes bħala aġenzija jiġifieri. Hija l-kultura, l-environment li naħdmu fih huwa dak it-tipi sa' familja. Nipprova kemm jista' jkun inkun tal-punt kemm ma' minnet ibiħ u kemm ma' minnet jixtri u inkun onest kemm jista' jkun ukoll bħala onesta mal-klijent. Iħan, fil-verjetà, xi ħaġa differenti li ħadd ma jaffuqi. Bħala jien personali noħobx inhom sajjer u nagħmel ħafna affarijiet li fuq il-personali biex nimprovja bħala persuna. Fuq l-environment li ktar ħaġa li nħuħseb ħafna l-environment li iktar ma nħu doħsiebu, iktar ħajkonna saħħa ħjar. U għalhekk importanti iktar ma ninżeraw siġar, iktar ikolna arja ma tkunx polluted. L-opinjon li nagħti għal min ikun qed ibieħ, importanti jipprovaw jażlu aġent li anke jkollhom il-proprjetà jekk tkunx ma jkun qed jgħix ħadd fiha, anke jekk jagħtu ċavetta jabdew aġent, jagħtu ċavetta lilu biex jieħu ħsieb iktar jagħmlu faċli il-views faċli għall-aġenti u anke mal-klijenti. Għax kif ta' fil-lum il-ġurnata kulħadd bil-ħajja maġla mhux dejjem ikun jistgħu ndaħlu l-appuntamenti. U il-fatt ukoll meta dejjem nipprova nagħti l-opinjoni meta jitolbuni l-opinjoni rigward il-prezz, dejjem onesta tiegħi fuq il-prezz tkun qiegħda bbekkjata bejħ li beħħiet proprjetajiet li beħħiet fl-istess areas, bl-istess kriterja tal-istess appartament. Jekk ikolli nagħti l-opinjoni tiegħi fuq xi ħadd li qed jixtri, dejjem jekk jista' jkun jagħmel l-homework tiegħu qabel. Jekk għandu jiċċekkja mal-bank, jiċċekkja mal-bank qabel. Għax ġi li jiġru sfortunatament jibdew qabel, jaraw il-proprjetajiet, toġobhom proprjetà, wara li toġobhom il-proprjetà imorru mal-bank sa kemm iġibu l-appuntament teħqa timbieħ il-proprjetà. U hija xi ħaġa ta' sfortunat.